Mela bil ħadarba li kont fejn Rebecca, issa qed intarawni għaddejja mhi ġdid, Rebecca ippreparat propju dak li ridet turikom fil-programm tagħna illum. M'għidilna x'għamilt fil-ħin li ma konniex f'dejk, Rebecca. Issa armajt il-ħanut kif qed jintaraw l-arloġġi huma kollha din f'posthom. Apparti l-arloġġi hemm anke l-mejda fejn jaħdem l-arloġġa fejn hemm il-lampa anke mixawla. Hemm ħafna dettal x'jistgħu jaraw. Ħafna drabi dawn anke jinnataw bħala rigali fejn jiddendlu anke ma' ħitan u bħala home decoration, jiġifieri apparti li sa dar tal-pupi u hija minjatura anke tintuża bħala decoration li tingħata anke bħala rigali. Għax peress li mhijiex fonda tista' faċilment iddendel ma' ħajdi. Iva, infatti hemm ħafna frames l-inkwatri. Meta jagħmluna affont jiġu jistgħu jintużaw għalhekk. U jkunu attraenti ferm. Ovvjament inti ġibt din il-biċċa xogħla hawnhekk ħafna minna kienet lesta. Iva, iva, iva. U nimmaġina li biex tagħmel dawk il-modelli tal-arloġġi biss. Anke għax it's time consuming, jiġifieri joħodlok ħafna ħin, le? Biex right, inti sa drajt nimmaġina ġifieri kuna mela jien għandhom siċċur. Ara, jiena nikkalkula li kelli xar. Kelli xar għaddejja kuljum. B'kollox, bl-arloġġi b'kollox. Bl-arloġġi b'kollox, iva. Nikkalkula li jisni għamil forsi tal-buttuni, najdu l-arloġġi tal-buttuni, bat sitta. Dawk għamiltom f'ġurnata. Tagħmel iktar minn wieħed. Minn wieħed, iva. Ovvjament imbagħad ma tinti għandek dawk l-arloġġi li huma naqra ktar fihom ix-xogħol jieħdulek ġurnata u anke jumejn. Ġifieri hemm naqra mhux ħażin ta' xogħol bħala Qed nara li dan il-mudell li ġibtilna llum għandu wkoll l-apertura ta' barra. Iva, dak jien naħa. Huwa tal-kartun. Bil-kartun sar. Huwa tal-kartun, m'għandu xejn żittlu l-aċċessorji qisu bħal tal-arloġġi stess. U bħala ħanut tiskol vera Timekeeper's shop. Anke li sab li tajtu, hija ġobni, the Timekeeper's shop. L-darba huwa ħanut tal-arloġġi. U vera, nistgħu naraw din propju. Iva, mela nistgħu huwa, iva, mela le. Din huwa hawnhekk hekk. U dak huwa dan il-ħanut tal-arloġġar. Waqt il-break ta' nofsinhar. Sakemm tingħalaq, hekk. Malu, ara kemm hu ħelu. Sakemm għax jitlodek. Titħol minn taħt. Ma titħol. Ma nsobħ. Uja, għawla rġemmek edha. Dwar kif jiġi meta ikun maluq. Rebecca, jina nimmaġina minn jaf kemm għandek minn dawn l-affarijiet id-dar. Ara, pala displays, għax dawn għalija displays, imxi sitta minnhom id-dar jiġru fid-dar. Imma mbagħad jiena ħobb nagħmel id-djar il-kbar. Il-djar tal-pupi li ġol l-studio u hemm biss 25 waħda mill-inqas. Issa għal darba li miss qed nipprepara kamra oħra li ħadd tiġi fuq il-librerija. Ġifieri ħantellgħu solari oħra fuq il-librerija li għamilna. Li fuq il-librerija li għamilna hawnhekk fil-programm. Ġifieri issa qed nippreparaw kamra oħra. Propjament ħajkun mhux ġixtik mamar, ħadd tiġi sakċina żgħira u anke salott. Jiena nimmaġina li min ikun bħalek u ovvjament jagħmel dawn l-affarijiet verament ħelwin. Il-gost tiegħu li jarahom in-nies. X'fakultà hemm biex dak li jkun ma nafx x'sa niżbal jaħna jdek hekk jiena jibdew iċempulek qegħdin fuq it-television bħal issa jiġu nies jarahom dawn l-affarijiet. Iva, jiċċemplu li jgħidu li kif nistgħu narawhom. Għedhom intikom appuntament u meta jridu they have a guided tour, ġifiri jitlu, nispjegalhom kif sar, iva, kif intużaw, għal xiex, flima periodu, ġifiri hemm storja, anki historical correct, hemm. Dat tip ta' model making huwa pjuttost passatemp mifrux huma ħafna dak li għandhom hekk, tant li ftit qabel ma tħanna b'dan l-intervent, Rebecca kienet qed tgħidli li dal-waqt mur l-Olanda biex hemmhekk tuħu sem
fiera. Fiera. Ta' dat tip ta' xogħlijiet. Iva, u fiera internazzjonali li. Min jaf kemm ikun hemm affarijiet żbieħ. Kemm ħafna affarijiet żbieħ li nkun ningħid ara jiena wkoll daw Malta. Għax ma tantx issib affarijiet ta' Malta, imma barra minn Malta ssib u kwantità kbira b'ċertu dettall. Immaġinatu ħafna idejat meta tattendi għal xi fiera bħal din. Nixtri ħafna affarijiet minn hemmhekk li ma nsibx minn hawn Malta. U anke tintaqa' ma' nies li huma tal-istess li għandhom l-istess hobby. Insomma, Rebecca vera keep it up għaliex kull darba li tiġi hawnhekk fil-programm tagħni xilek tim meravigliani u l-istess naħseb l-effett li tħalli fuq it-telespettaturi tagħna. Grazzi. Jekk għalarit aħna nintaqgħu miegħek m'għandumux. Ta' xoħrek. Sadan intant ovvjament u taħseb ftit ġa għandek idea x'ħadd tagħmilna u aħna we look forward li neġgħu nospitawk waqt il-programm tagħna. Minn hawnhekk għandna l-oħra tal-istudio fejn Marbek.